Il-prezzi tal-proprjetà f'pajjiżna żdiedu b'40% mill-2017 sal-lum, ekwivalenti għal żieda ta' 6% fis-sena. Dan ħareġ mill-analiżi li għamlet id-ditta ta' awdituri KPMG, l-istess studju li wera li persuni single ta' bejn 25 u 30 sena ma jaffordjawx 95% tal-proprjetà li hawn fis-suq lokali. L-istudju wera li l-prezzijiet ta' kull tip ta' proprjetà żdied, però żieda dvarja skont it-tip ta' proprjetà u skont il-lokalità li fiha tinsab il-proprjetà. Il-maġġoranza tal-bini li għandna f'pajjiżna huma appartamenti. U l-aħħar ċensiment wara li f'Malta u Għawdex għandna aktar minn 156,000 appartament bil-prezz medju jiżdied b'40% mis-sena 2017 u jekk tikkumpara l-prezz tal-appartamenti fil-preżent ma' dak ta' 10 snin ilu jidher li l-prezzijiet irdoppjaw. Min-naħa l-oħra jidher li l-prezz tal-penthouses żdied madwar 70,000 minn 300,000 għal 369,800 euro. L-istudju juri wkoll li l-penthouses jidhru li qed jikbru fid-daqs. Qabża oħra xokkanti fil-prezzijiet hija dik tal-mażonettes fejn mis-sena 2017 il-prezz medju ogħla b'100,000 għal dak ta' 310,000 euro. It-terrace houses żdiedu b'200,000 euro mis-sena 2017 sal-lum. Il-maġġoranza ta' dawn il-proprjetajiet jinsabu fl-akwati tan-naħa ta' isfel ta' Malta.